Mela darba kont qed nieħu shower konna għadna ngħixu fid-dar ta' Marsa Skala u jiena fix-show għatta. Illi meta nidħol fil-kamra tal-banju jiena, ħol xarek u ġib iż-żejt, tiġi l-familja bil-qattus b'kollox kollha. Issa sewek qed nagħmel it-1, sewek qed nagħmel it-2, sewek inħassel. Jidħlu kollha. Isu issa daqqet il-qampjena biex jiġu n-nies. U kull ħaġa jagħmel xi ħaġa differenti. U darba Max meta kien għadu kellu dik il-1-2 kienu għadu qed jitgħallem il-mobile taf il-mobile beda kien iċempel in-nies bil-video. U taf inti il-video suppost qed juru wiċċu jibda taf kif u jiena qiegħed nħu shower. U da Max qiegħed fuq video wkoll ma' xi ħadd. Issa jekk m'iniex sejjer żball, kien qiegħed video wkoll ma' Eva, it-tifla ta' Tara. Min jaf xrata lek jisimha Tara x'Tara. Urate, Jekk saf hekk m'iniex sejjer żball magħha kien qiegħed fuq it-telefon bis-serjetà dik kien. U insomma, jiena qiegħed ninħasel fix-shower u da tifel baqa' ġej bil-mobile u dawwar il-mobile biex juri il-ġisem eri. Lejjum Fijaj. Tista' ma tiddiskrivix bl-annimali, għax vera tkun pastata. Il-ġisem eri tiegħi esponijuli fuq il-Facebook Messenger. Messenger. Issa u xi ħaġa oħra. Tefak live. Le, fuq il-Messenger qed ngħidlek basta influencer inti. Darbohra, un bat indunajna ma' żmien da, m'għandix naqsam ma' l-istess storja. It-tifel kien jikollu l-mobile, kien jiffilmja l-videos mingħajr ma jkun jaf u jitfaħħom fuq YouTube mingħajr ma nkunu nafu. Ġifieri fuq iċ-channel tismi din jirkop hemm xi 4-5 videos ta' affarijiet differenti random stuff. Issa immaġina ikunu għaddu waħda mal-oħra u tefani fuq il-YouTube. Kont tagħmel flus, Billion fan Kont barra. tagħmel flus, għabba subscribers. Le l-OnlyFans issa qed jsejr tajjeb mhux ħażin. Kellimni għax għandi account jiena.